Merbħa għal din l-odwa hawnhekk biex tiċċelebraw flimkien l-imħabba tagħallaq lilkom preżenti fis-santwarju u dawk li huma moqogħdin magħna bil-mezzi soċjali. Għalhekk fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tagħalla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Qegħdin fin-novena tal-Ispirtu Santu tal-Pentakoste, għalhekk bis-saħħa tiegħu aħna niċċelebraw il-preżenza sagramentali ta' Ġesu għax jagħtina l-kelma tiegħu u jagħtina wkoll ġismu bħala ikel tal-ħajja. U huwa frott tal-qawwa tal-Ispirtu ta' Ġesu. Ejjew nilqgħu f'qalbna f'moħħna din l-imħabba billi narfu bħala bnedmin in-nuqqasijiet tagħna. U għalhekk qalb nidma nitolbu maħfra flimkien. Nistqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil. U nħallejt nirijieti ftija tiegħi bl-akbar ftija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Qazza Marija dejjem Verni lill-Anġu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħen għalina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Il-udisa din nofruha suffraġġi tal-familjari tal-familja Kotajjar u Simon Kawki. Nitolbu. Tiġi fuqna mulej il-qawwa tal-Ispirtu Santu ħalli tenna inħarsu r-rida tiegħek bil-fedeltà kollha ta' qalbna u nfittxu li nagħmlu kull ma trid int billi ngħixu ħajja tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarri mill-ktib tal-Atti tal-Apostli. Meta Apollu kien Korintu, Pawlu għadda mill-inħawi ta' fuq u wasal Efesu, fejn sab xi dixxipli u staqsihom. Ħadtu intom l-Ispirtu Santu meta emmintu? Iżda huma weġbuh le anqas biss smajna li hemm l-Ispirtu Santu. Mela x'mamudija ħadtu? Staqsihom Pawlu. Il-mamudija ta' Ġwanni. Weġbu huma. Imbagħad Pawlu qalilhom. Ġwanni għammed bil-mamudija tal-indiema. Imma lin-nies kien jgħidilhom biex jemmnu f'dak li kellu jiġi warajh. Jiġifieri f'Ġesu. X'insemgħu dan tagħmdu f'isem il-mulej Ġesu. Imbagħad, kif Pawlu qegħdilhom idejh fuqhom, niżel fuqhom l-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bilsna u jħabbru. B'kollox kienu madwar 12 raġel. Għal 3 xhur Pawlu kien imur fis-sinagoga, jitkellem bi qlubija kbira u jfittex jipperswadihom fuq is-saltna ta' Alla. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla, slaten tal-art għannu lill-Alla, slaten tal-art għannu lill-Alla. Alla jixxerdu l-edewwa tiegħu, jaħarbu minn qudiemu dawk li joboduh, bħalma d-duħħan mar-riħ jixteret, bħalma jdub ix-xama quddiem in-nar, hekk jinqerdu il-ħsiena quddiem Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Imma l-ġusti jitennew quddiem Alla, jifirħu u jaqbżu bil-ferħ. Għannu lill-Alla, faħru ismu, taxqu fil-mulej, aqbżu bil-ferħ quddiemu.
Slaten tal-art għannu lill-Alla. Missir l-iltiema u d-difensur tar-Romol. Ekku Alla fl-amara mqazza tiegħu. Alla jagħti d-dar lil dawk li huma weħedhom u lil ħabsin bir-risq joħroġhom. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Numu għal-kelma tal-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk intom ixxuxtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, id-disċipli qalu lil Ġesu: Ara, issa qed titkellem bil-miftuħ u ebda tixbiħa ma intejt. Issa nafu li jien taf kollox u m'għandix bżonn li wieħed jistaqsik. Għalhekk aħna nemmnu li jien tħriġt mingħand Alla. Weġibhom Ġesu: Terminu issa, ara qatt tiġi sija u ġa waslet meta tixterdu kull wieħed lejn daru u li tħalluni waħdi. Iżda waħdi minniex għax il-missier huwa miegħi. Dawn il-ħwejjeġ qedtilkom ħalli bija ikolkom isliem. Fid-dinja dbatu ikolkom, iżda għamlu l-qalb, jiena irbaħt id-dinja. Il-kelma tal-mulej. Għanna proverbju aħna l-Maltin li jgħid il-bniedem jipproponi u Alla jiddisponi. U fija sens għaliex kif smajna fil-Vanġelu Ġesu qal ċar tont lill-disċipli tiegħu u llum jgħid lilna wkoll: fid-dinja tbagħtu jkollkom iżda għamlu l-qalb, jien irbaħt id-dinja. U Ġesu li kien il-mibgħut minn Alla l-Missier għax Alla tant ħabbna li batilna l-ibnu biex aħna li nemmnu fih insibu il-qawwa l-kuraġġ li ngħixu f'nofs id-batijiet u problemi li l-ħajja umana tippreżentalna. Ġesu urinna u għalinna għax il-missier huwa miegħi. Kristu ma għamel xejn min jgħaddu, imma għamel kollox dak li ried il-missier. Niftakru li l-aħħar kelma li Ġesu temm fuq is-salib x'kienet l-aħħar. Kollox mitmum. Kristu għamel ir-rida kollha tal-missier. U mdejn għaddieħ, mitbatijom għana, anzi, sal-mewt tas-salib. Imma Alla l-missier kemm miegħu, u għalhekk Ġesu obda r-rida tal-missier u tant li obdieħ illi din l-għaqda ma' Alla l-missier din l-imħabba ta' Alla tatna il-qawwa tiegħu fil-qawmen ta' Ġesu. Dak li aħna nemmnu u dak li niċċelebraw aħna fl-Ewkaristija. Kif nistgħu allura aħna nirbħu bħalma rebaħ Ġesu id-dnub u l-mewt? Jekk aħna ma' qogħdin miegħu narfu x'inhi r-rida tiegħu fuqna. Għax ħafna drabi aħna naħsbu li naqdu l-mulej kif jaqblilna u kif nixtiequ aħna. Imma din hija proposta tagħna. Imma Alla x'iddisponi? Jagħtina il-verità direzzjoni ġdida biex inwettqu l-rida tiegħu. Għax fir-rida tiegħu aħna nsibu is-serenità, il-libertà vera. Għaliex? Għax iwettqu dak li jixtiequ minna. Biex hekk għamlet Marija x'in kienet imħawda
quddiem it-tħabbira li kellha ssirhom Alla, x'qalet? Hawn jien ikun minni skont kelmtek. Ġesu ukoll quddiem it-tbattija tal-passjoni kważi ġeħ dubju meħħi missier dan bijet minni dan il-kalċi. Mbagħad qal, imma tkun magħmula r-rida tiegħek. Għalhekk meta narfu x'inhi r-rida ta' fl-istorja tagħna, naħseb insibu sens ta' koraġġ, ta' serenità quddiem kull problema. U meta nitħawdu, nippruvaw ninaqdu iktar mal-mulej, għaliex dan huwa d-don tal-fidi li ngħixu maqudin mal-mulej biex bir-rida tiegħu insibu mod kif ir-relazzjoni tagħna mal-oħrajn fil-familja, fil-komunità, fuq ix-xogħol mal-ħbieb tkun relazzjoni ta' insara li kapaċi nuru l-imħabba tagħna li jurina bil-fedeltà tagħna, anke bin-nuqqasijiet tagħna. Għalhekk, eżjes, kif smajna l-bieraħ fil-Vanġelu għal jien se nkun magħkom sal-aħħar ta' żminijiet. U hawnhekk l-Ispiritu Santu jenna biex din il-wegħda ngħixuha, biex qatt u quddiem ebda problema ma nħossuna waħedna. Għax il-mulejjed magħna u l-mulejjed magħna biex jurina it-triq tajba, it-triq ġusta għas-salvazzjoni tagħna. U s-salvazzjoni ma tibdiex fl-aħħar ta' ħajjitna imma millum. Illi ngħixu fil-preżenza ta' Alla. Fl-Ewkaristija, fil-Quddisa, inħossuh verament hawnhekk għaliex nisemgħu l-kelma tiegħu, l-ambjent jenna, speċjalment anke f'dan is-santwarju, imma wkoll anke quddiem it-tbatija, quddiem il-Mart, quddiem forsi li ma naqblux fuq kollox ma dak ta' madwarna. Hemmhekk irridu naraw il-preżenza ta' Kristu biex narfu b'ċerta għaqal u b'ċerta kważi qdusija x'iridu nagħmlu. Għalhekk ejjew insaħħu l-fidi tagħna fil-preżenza dejjima tal-mulej. Ħuti eżis, Alla jilqa' it-talb ta' dawk li għandhom qalbhom umli. Irres quddiem dak li hemm fil-qalb tagħna u feda kbira ngħidulu, żur mulej il-poplu tiegħek, żur mulej il-poplu tiegħek. Għall-Knisja imxerda mad-dinja kollha, għamel li il-midinbin jersqu lejja bil-fiduċja biex jerġgħu jitħabbu miegħek u maħuthom il-bnedmin l-oħra nitolbu, żur mulej il-poplu. Għal dawk li jmexxuna, speċjalment fil-pajjiżi fejn hemm konflitti, gwerer, violenza, inġustizzja. Tallihom qatt nieqsa mill-għerf u l-aqal li jintati lil min ifittex is-sewwa u t-tajjeb nitolbu. Għat-tfal li m'għandhomx l-imħabba tal-ġenituri tagħhom. Għatihom li jsibu lil min jieħu ħsiebhom l-imħabba li jint għandek lejn ulidek nitolbu. Għalina, speċjalment hawnhekk u maqudin flimkien bil-mezzi soċjali, għatina li ngħinu lil dawk ħutna li huma fid-dubji biex jersqu lejk jemmnu fik u jħobbuk permezz tal-kmandament li tajtna, ħobbu lil xulxin kif jien ħabbejtkom nitolbu. Żur mulej. Nitolbu għal ħafna li jitolbuna nitolbu għalihom minn dan is-santwarju. Speċjalment quddiem problemi mhux żgħar. Bħalma għandna waħda talbitna li dalgħodu għandha operazzjoni diffiċli kbira ħafna. Nitolbu biex id-den tal-professuri ikun jista' jgħin biex jgħin il-din oħtna. U ma din ukoll nitolbu għal dawk il-morda, speċjalment dawk li qataw qalbhom il-preżenza ta' Alla. Alla qatt ma jabbandonana, Alla dejjem magħna.
għalli nkunu waħna li nkunu konxi ta' din l-imħabba bil-preżenza tiegħu. Nitolbu. Mulej żdur mulej il-poplu tiegħek. Permettu li talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, il Signore ci ha promesso la sua presenza fino alla fine dei tempi. Più siamo uniti a Lui nell'ascoltare la sua parola e nell'essere fedeli nei suoi comandamenti, possiamo trovarci più uniti con tutte le persone intorno a noi, perché la potenza dello Spirito Santo possa guidarci ogni giorno. Preghiamo, nitolbu. Żur mulej il-poplu tiegħek. Ir-res ukoll it-tal-personali tagħna bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino. U Alla ħalli li fil-elf tiegħek bla jes għamilt kollox tajjeb. Għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek li jġeddet kollox sabiex bibnek Ġesu Kristu sidna infaħruk u rrodurek ħajr. Issa wara dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu. Għax fit-jubitek tajtna dan il-ħobs ta' din nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu Israelina il-ħobs tal-ħajja. Birek Alla dejjem. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-inbit jieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tubik tajtna dal-imbit li din nofrulek, frotta d-dilla u xogħol il-bniedem li minnu Israelina, ix-xogħol tar-ruħ. Birek Alla dejjem. Naddaf il-mulej. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Mister li jista' kollox. Jilqa mulej dim sakrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismek għat-ġiddana nisam għazza kollha tiegħu. Għatina mulej li s-sakrifiċċju bla teba li għedin nofrulek isaffina meħtijietna u jqawwina bil-grazzja tiegħek. Bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nijak ukoll. Nerfu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn mulej. Niżukkar lil-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xira ta' sew mulej Mister Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u ġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr bi Kristu sidna. Amen. U wara li qam mill-imwiet wera lilu nnifsu bid-dar id-disċipli tiegħu kollha. U qudiemhom tela s-sema biex jagħtina sehem fil-ħajja tiegħu bl-ħaq ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' s-setat tal-anġli jinġulek innu ta' glorja u bla għejda itennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bi glorja tiegħek. Ożanna fil-għoli ta' smewit. Mbirek minn ġej f'isem il-mulej. Ożanna fil-għoli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs rat il-ħaj qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal
ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra tad-dubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mettijek mulej, inxandu bil-fer għamet tijak. Nistennu sama tiġi fil-glorja. Għalek, aħna unamlu dan b'tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobt tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rodurek ħajr, għaxoġbuk til-għana għawnu dimek biex naduk. Mitċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewijiet, li jinna nirdu sem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tijek imxerda mad-dinja kollha, u għattaf li mħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, l-Isqof Anton, minn Ministru u l-Poplu li jint ksib talik. Ftakar fħutna u qrabatna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Daħħal il-mejtin kollha qudiemek fid-dawl tas-sebtiek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi mqazzom Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħha minn Faruk u Sebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla mister li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew fidi komplu nitolbu kif jallimna Ġesu, speċjalment meta ngħidu ikun dak li sirtint fis-sema u anke f'rat fis-sitwazzjoni tagħna. Jekk ninaqdu miegħu ikollna l-qawwa li ngħixu serenament dik is-sitwazzjoni li fija qegħdin bħalissa. Fidi nitolbu. Missirna li inti bismawit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun is-sitint kif is-sema jgħiddu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna dubitna, għalma nafru minnu ħati għalina, la daħannix fit-tġib, iżaħlisna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba tijek il-paċi fi żminna, biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassatna l-qawwa glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn id-dubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslemu l-aqda li int trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi ta' Ġesu kun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarnu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla. Bit-tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla tneħdu bit-tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla tneħdu bit-tad-dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu, danu l-ħaruf Alla li jneħħi d-nubet tad-dinja. Ħejjin aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix inti t-titol ta' tisqaf tiegħi, iżda qajl biskema waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu ħarisna għal-ħajja ta' dejjem.
nitolbu is-seba' doni tal-Ispirtu Santu fuqna. Mulej, għatina l-Ispirtu tal-erf, l-Ispirtu tal-fema, Spirtu tal-konsil, Spirtu ta' qawwa, Spirtu ta' xjenza, Spirtu ta' pjetà, Spirtu tal-biża' ta' Alla. Ngħidu, glorja il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Sant, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ejja Spirtu Santu, imla l-qlub tal-fidi tiegħek, ħeġġeġ fihom in-nar ta' mħabbtek, ibgħat l-Ispirtu tiegħek u huma jinħalqu. Int li ġeddet il-wix tal-art. Nitolbu. Ija bitjiba tiegħek mulej biex kif araftu il-misterju tas-sema hekk ukoll tbejdu mill-modi tiegħu u timleħ b'ħajja ġdida f'imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Għal darb'oħra qabel il-barka tal-aħħar naqdu l-intenzjonijiet tagħna u ta' dak kollha li jitolbuna biex nitolbu għalihom minn dan is-santwarju bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu biex tagħmilna verament kreaturi ġodda li nkunu disponibbli li nagħmlu dak li jiddisponi il-mulej minna. Slima lik Marija, bil-grazzja minnija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, bek frott ta' ġuftijak Ġesu, għaddisa Marija Malla, topalina mid-dinbin, issa vissija ta' mawtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, bek frott ta' ġuftijak Ġesu, għaddisa Marija Malla, topalina mid-dinbin, issa vissija ta' mawtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, bek frott ta' ġuftijak Ġesu, għaddisa Marija Malla, topalina mid-dinbin, issa vissija ta' mawtana. Amen. Madonna tal-Pinu, Sultana tal-familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Nitolbu. Ija bitjiba tal-poplu tiegħek mulej biex tħarisna fid-dawl ta' mħabtek. Int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom, Miegħek ukoll. iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Sant. Amen. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Roddu ħajli l-Alla. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Miegħek ukoll. Fil-ħlewwa ta' Mejju, omtana Marija, u kemm bidoq ħlejju dak ismek sabiħ, kemm toħroġ qawwija dik kelma minn qalbna bit-tama li taħabna jagħtik l-akbar ġieħ. Int l-għaxqa tas-sema, ix-xemx tal-ħolqien, int l-om ta' min ħalqek bik mimli kull żmien.